Naħlef li nagħmel sewwa drittijiet ta' maġistrat bla favuri u bla ma nżomm ħadd kif irid il-ħaqq u l-jett. Hekk ħalfet Donatella Frendo Dimek meta ħadet il-ġurament tal-ħatra bħala maġistrat wara snin isservi bħala deputat avukat ġenerali. Bil-ħatra tal-maġistrat Frendo Dimek l-ammont ta' nisa membri fil-ġudikatura issa tela għal 43%, dan wara li fi żmien sentejn u nofs ta' din l-amministrazzjoni 6 mill-11 il-ħatra fil-ġudikatura kienu ta' nisa. Waqt iċ-ċerimonja li saret fil-preżenza tal-Prim Ministru, il-Ministru tal-Ġustizzja, il-Prim Imħallef u l-Avukat Ġenerali, il-Maġistrat Frendo Dimek esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal fiduċja li ntwerit fiha. Spjegat li tul il-karriera tagħha ħadmet ma' 3 Avukati Ġenerali u li minn għandhom ħadet eżempju li se jkaxkar. Irringrazzjat lil dawk li ħadmu magħha, però l-akbar ringrazzjament kien lejn il-familja tagħha li kienu preżenti għaċ-ċerimonja. Il-Prim Imħallef Silvio Camilleri irrimarka d-dedikazzjoni li Frendo Dimek dejjem urit lejn xogħla tal-parir li kif dejjem għamlet għandha ġġorr il-piż ġdid fuqha b'responsabbiltà u b'dinjità. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca iddeskrivit il-ħatra tal-Avukatu Donatella Frendo Dimek bħala waħda li laħqet livell importanti fil-ġudikatura, dik li issa hemm iżjed nisa involuti. Appellat lil ġudikanti biex jimpenjaw irwieħhom biex it-tfal jingħatalhom id-dritt tal-avukat, dan biex isemmaw leħinhom f'diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom.